Tajjeb laħwa l-ewwel nett bonġu lilkom u nittama li intom il-kull tinsabu tajbin intom u anke wkoll il-kumplament tal-familja tagħkom. Forsi qegħdin f'sitwazzjoni daqsxejn partikolari u ftit antipatika wkoll. Imma minkejja dan kollu ddeċidejna li aħna nżommu kuntatt b'mod ftit differenti. Minħabba s-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa anke wkoll is-sitwazzjoni tal-pajjiż mod speċjali huwa diffiċli ħafna li inkomplu lezzjonijiet b'mod normali fl-iskola. Allura bħala teachers tal-physics iddeċidejna li nkomplu daw il-lezzjonijiet, anzi ħanibdew suġġett ġdid, xi ħaġa li l-gruppi kollha konna sejrin nagħmluha. Is-suġġett huwa waves. U dan il-lezzjonijiet nagħmluhom ftit b'mod differenti. Se nkunu qegħdin nużaw is-sistema ta' online learning billi sejrin nagħmlu daw il-videos marbutin anke wkoll ma' dan is-suġġett, nagħmlu lezzjoni bejn wieħed u tkun it-tul ta' lezzjoni tal-iskola xorta waħda. Forsi jkun hemm xi biċċa xogħol imma dik mhux dejjem ngħidilkom iktar tard fil-ħin tal-lezzjoni u allura it-tagħlim ikompli għaddej xorta waħda. Imma qabel ma nibdew nixtieq insemmi xi ftit punti. L-ewwel qed tajjeb illi wieħed iżomm f'moħħu illi aħna mhux qegħdin fi żminijiet ta' vaganzi u naħseb din hija xi ħaġa li realizzajtu u ndunajtuha wkoll. Allura se tkun obbligat bħalma wieħed jiġi obbligat fl-iskola biex jagħmel ċertu xogħol illi daw il-lezzjonijiet isegwihom b'attenzjoni, jieħu n-noti fejn hemm bżonn kulħadd ikompli bis-sistema tiegħu, kif ukoll li meta jkun hemm xi biċċa xogħol u inti tkun mitlub tagħmilha, din għandha ssir fil-ħin ukoll li wieħed ikollu mniżżel ħafna drabi niżluh fuq MySpot. It-tieni ħaġa, daw il-lezzjonijiet mhumiex biss għall-grupp li nagħlem jien fil-physics, imma b'dan il-mod iddeċidejna li jkun għall-istudenti kollha tal-Form 3, kemm tas-Sur Manġon kif ukoll tas-Sur Kallejja. Jiġifieri għax qegħdin taraw lili biss ma jfissirx li dawn huma għall-grupp li jiena nagħlem. Ħankunu qegħdin naqsmu dawn il-lezzjonijiet mal-istudenti kollha tal-Form 3. Ġifieri anke s-Sur Manġon u s-Sur Kallejja fil-waqt li jsellu għalikom qegħdin jitolbu li dawn il-lezzjonijiet intom ukoll issegwuhom xorta waħda u x-xogħol anke wkoll isir. Ix-xogħol se nkunu qegħdin narawh aħna, ġifieri bil-mod kif se nkunu qegħdin naħdmu u ngħaddulkom ix-xogħol, ħafna minnu aħna se nirċievu feedback permezz ta' Google Forms u wieħed jista' jieħu l-marki minnhom ukoll. Għalissa naħseb din hija ovvja ċertu xogħol fejn jidħol prattiku, x-xogħol tal-practicals sew tal-experiments, dak mhux se nkunu qegħdin nagħmluhom, imma se nkunu qegħdin ngħinukom hawnhekk biex nifhmu ħafna aktar is-suġġett. Allura waqt il-lezzjoni meta xi ħadd ikollu xi problema tajjeb li jniżżilha x'imkien u jista' jgħaddi din il-mistoqsija lilna b'żewġ modi. Jew billi jħalli comment f'dan il-video stess ħad tkun section miftuħa likom biex wieħed ikun jista' jikkummenta hemmhekk, jew inkella permezz ta' din il-Google Form li semmejt qabel se jkun hemm dejjem mistoqsija f'każ li inti għandek xi diffikultà biex tistaqsija lilna. Ħaġa oħra, tajjeb li wieħed il-kelma tiġġabar taħt responsabilità. Dawn il-videos tajjeb li ntużaw b'mod responsabbli, aħna se nkunu qegħdin nħalluhom fuq YouTube, ħalli wieħed jirreferi għalihom iktar il qudiem, ikun jista' jsegwi għal anke lezzjonijiet iktar il qudiem. U tajjeb li dawn il-videos jinżammu biss għalik biex inti tkun tista' tsegwi din il-lezzjoni. Marbuta ma' responsabilità hemm ukoll ix-xogħol li semmejna, li dak ħankunu dejjem nirreferu għalihom fl-aħħar tal-lezzjoni, imma wkoll inti għandek responsabilità li minn żmien għal żmien issegwi u tkompli ssegwi MySpot f'ħinijiet differenti fil-ġurnata biex tara jekk hemm xi lezzjonijiet ġodda. Allura tajjeb li inti wkoll iżżomm miegħek id-diary, tiddejjaq xejn li tħalli noti ta' forsi xi xogħol li għandek li għandu jsir jew inkella xi lezzjonijiet li ħankunu qegħdin nagħmluhom. Jgħidu wieħed tajjeb li jżomm dan il-mod responsabbli u b'mod dixxiplinat u fuq. Is-suġġett li se nkunu qegħdin nibdew bħalissa huwa s-suġġett waves. Forsi awtomatikament jiġi fuq moħħna il-mewġ tal-baħar u veru se nkunu qegħdin niddiskutu magħhom. Pratikament li ħankunu qegħdin nagħmlu fil-physics minn issa l quddiem se nkunu qegħdin naqsmu hekk. S'issa bħala gruppi kellna ċans li nitkellmu fuq dak li ngħidulhom forces fil-ħajja ta' kuljum.
kellna ċans li nibdew fuq xi ħaġa qabel forces fejn jidħol density, imbagħad wara bdejna naraw dawn il-forzi li nużaw fil-ħajja ta' kuljum aħna. Ishom kif naraw fil-prattika f'sitwazzjonijiet differenti. Konna tlaqna pereżempju minn forces differenti. Imbagħad bdejna nitkellmu daqsxejn fuq moments, jiġifieri forza li nagħmel jien biex indawwar oġġett. Imbagħad konna din naraw forza illi iġġebbet jew taffeċ oġġett, semmejna hemmhekk Hooke's law. Imbagħad konna tkellimna daqsxejn dwar il-forza li qiegħda tapplika pressure fuq oġġett. F'solid, f'liquid u f'gas bħal mija l-atmosfera. U rajna wkoll simple hydraulic machines. Isu bejn wieħed u ieħor dawn kienu s-suġġetti kollha illi semmejna s'issa. Allura ħankunu qegħdin nagħlqu ftit dan il-kapitlu naqa' kbir ta' forces u nibdew topic illi prattikament minkejja li xorta waħda jaqa' taħt physics imma hija fera daqsxejn ġdida, ftit differenti minn dak li semmejna qabel. Tajb li nżommu f'moħħna li f'dan it-tip ta' suġġett ser ikollna formula sakemm mhumiex ħafna imma daw se naslu għalihom ukoll il-qudiem. Ħafna mill-affarijiet li se naraw huma affarijiet li narawhom b'għajnejna, imma se jkun hemm anke wkoll numru ta' kliem ġdid. Wara tajjeb il-wieħed jieħu nota ftit tal-affarijiet li se nkunu qegħdin niddiskutu. Li wieħed ikompli jekk jagħmel din il-biċċa xogħol fuq il-noti, tajjeb li fil-ħin tal-lezzjonijiet dawn ikunu ħdejk, inti tkun tista' tikteb u għandek il-vantaġġ ukoll li f'ħiniet minnhom twaqqaf billi tagħmel pause dan il-video u tieħu n-nota li hemm bżonn. F'din il-lezzjoni li għandna llum, x'se nkunu qegħdin nitkellmu x'inhuma dak li dwar il-learning outcomes, x'sa nispiċċaw li nitgħallmu fl-aħħar ta' din il-lezzjoni. L-ewwel waħda se nkunu qegħdin naraw ftit xi tfisser il-kelma wave. Forsi veru nitilqu minn mewġa fil-baħar, imma ħankunu qegħdin mhux biss inneħħlu sem għaliex jeżistu tipi differenti ta' mewġ, ta' waves. U mbagħad se nkunu qegħdin nitkellmu fuq żewġ kelmiet ġodda wis probabbli qatt ma smajnihom qabel huma kliem li ma tantx nużawhom fl-Ingliż, imma huma kliem tekniċi. Allura dawn se nkunu qegħdin nużawhom f'dan is-suġġett. Hawnhekk il-kelma transverse u longitudinal. Ħanitkellmu dwarha din iktar tard. Imma jew nitilqu mill-bażi ta' dan is-suġġett ġdid tagħna. What is the meaning of a wave? Nipprova għamel lista f'moħħok tal-affarijiet kollha li jiġu hemmhekk f'moħħok, fl-immaġinazzjoni tiegħek. Meta tisma' il-kelma wave jew mewġa. Għati daqsxejn żgħira ċans waħseb. Jiena pereżempju meta ma nara daqsxejn jekk xiġi f'moħħi. F'waves l-ewwel affarijiet ovvjament jiġi l-baħar. Fis-sajf ċertu tip ta' mewġ, fix-xitwa ikun mewġ ikbar. Forsi jiġi f'moħħi wkoll dak il-wave pool ġewwa l-splash and fun. Li inti tkun qiegħed dan il-pool, forsi tkun għall-kwiet tilab xi logħba bil-ballun, f'ħinijiet minnhom jixxellu magna, din il-magna tibda ċċaqlaq l-ilma u tibda tikkrea ċertu mewġ u jibda jmexxi l-kulħadd il-ġewwa. Ħafna drabi aħna l-fatt li noqogħdu ġo gżira, il-mewġ waves mal-ewwel joħodna fuq il-baħar. Imma li se nkunu qegħdin naraw fil-physics, meta dew jistudjaw daqsxejn dan is-suġġett u jistudjaw ħafna affarijiet differenti jinnotaw il-mewġ ma jeżistix biss fl-ilma, imma l-mewġ jeżistu f'ħafna affarijiet oħrajn. Ħanagħti ftit eżempji u forsi dawn ifakruna wkoll xi affarijiet li semmejna fil-form 2 fis-science. Mela dak li ngħidulhom water waves, il-mewġ li naraw fl-ilma. Li wieħed jara fis-sink, jara fil-banju, jara f'pool, jara fil-baħar. Dawn li huma normali. Imma forsi tajjeb tkun taf li is-sound bħalissa jien biex nitkellem u inti biex tismani. Is-sound huwa tip ukoll ta' wave, huwa tip ta' mewġa. Anke id-dawl li ħireġ mill-iskrin tiegħek, li ħireġ minn dan l-iskrin ta' hawnhekk. Id-dawl huwa wkoll forma ta' wave, huwa tip ta' wave. U ħanaraw daqsxejn li hemm waves oħrajn.
Imma jekk nerġgħu nitfgħu ftit il-mistoqsija, what is the definition of a wave? Ġifieri issa ħankunu qed nagħtikom ftit xi tfisser għalina fil-physics il-kelma wave. Niġbor kollox taħt dan il-paragrafu illi jidher ftit diffiċli, ħankunu qegħdin narawh flimkien imbagħad niġbruh f'sentenza. A wave can be described as a disturbance, ċaqliqa, xi ħaġa li qed mhix tibqa' f'posta, that travels through a medium li timxi ġo medium from one location to another location. Kieku nagħmluha bil-Malti mela hija wave hija tip ta' ċaqliqa, tip ta' moviment illi dan qed jimxi f'oġġett u jasal minn x'imkien għal ieħor. Infatti l-baħar hux veru, mhux dik li jagħmel huwa moviment fl-ilma u jiena li nkun qiegħed fuq ir-ramel nara mewġa li ġejja mill-bogħod qed tasal għal għandi. Dik hija mewġa. L-istess ħaġa issa naraw fil-qudiem fejn jidħol is-sound. Jekk jien qed nitkellem l-ispeaker tiegħek qiegħed jiċċaqlaq bħalissa x'qiegħed jagħmel. Qed iċċaqlaq l-arja illi hemm quddiemek u dik il-sound, dik il-wave qed tasal fil-widna tiegħek. Nistgħu niġbru kollox f'sentenza waħda. They carry energy from one place to the other. Il-veri ħaġa importanti ħafna il-wave mhux biss ċaqliqa, imma meta tkun hemm dik iċ-ċaqliqa qiegħda tmexxi l-enerġija minn post għal ieħor. Ħanaraw ftit issa tipi ta' waves differenti u ġejjin għat-tieni kelma. Mela li kon minnek ara daqsxejn dan il-paragrafu u forsi jkollok ċans li timmemorizzah, tifhmu għaliex dan se jkun qed jgħinek anke dak li se niddiskutu l-qudiem. Mela issa li warajna daqsxejn u fhimna aħjar x'inhija t-tifsira ta' wave. Issa se nkunu qegħdin naraw daqsxejn tipi differenti ta' waves. Mela nixtieq nagħmlu ftit shift issa li ma nibqgħux inħarsu biss lejn waves jew f'moħħna se jibqgħu biss affarijiet li huma fl-ilma. Minkejja li biex aħna nkomplu nifhmu se nirreferu ħafna għal dawk li ngħidulhom water waves jiġifieri biex nifhmu pereżempju x'jiġri fid-dawl biex jiġri verament fis-sound għax għedna dawn huma tipi ta' waves. L-ewwel se nħarsu ftit lejn l-ilma u ngħidu għal hawnhekk se jiġri. Imbagħad ħanħarsu lejn kif jimxi d-dawl, kif jimxi s-sound li huma tipi ta' waves. Sound travels as waves ukoll as well, even light. It can also travel in a spring. U se nkunu qegħdin nużaw tip ta' spring. Sfortunatament m'għandix waħda li nkun nista' nurikom faċilment x'inhi. Imma wieħed jista' juri xejn u jħaresna billi fittex naqa' fuq YouTube forsi jkolli ċans li nqegħdilkom ftit referenzu taraw stampi ta' dik li ngħidula slinky spring. Forsi jista' jkun li jkun hawn minnkom milli għandhom bħala din. Din hija tip ta' molla tkun kemm xejn twila. Ħafna drabi intom jista' jkun li jkollkom xi waħda li tkunu xtrajtuha f'xi festa jew ma kontu żgħar jew kellha xi aħwa tagħkom li jkollha ħafna kuluri. U jisu da x-xogħol tagħha meta ttawwala inti tiġi f'posta u tista' toqgħod tiċċaqlaqa u anke wkoll taqa' u titrembel minn post tal-ieħor. Forsi anke wkoll fir-ritratti li se nkun qed nurikom minn ħin għal ħin se naraw daqsxejn din it-tip ta' spring li tkun tal-ħadid u anke wkoll fil-mod kif tiċċaqlaq. Allura ħa nagħmlu hekk biex nibdew nifhmu ftit l-affarijiet. Il-fatt li slinky spring xi ħaġa li nista' nużaw mal-ewwel jekk forsi għandek xi waħda inti tista' tużaw ukoll jew narawha permezz anke ta' videos. Ħanħarsu lejn it-tip ta' wave li toħloq din l-spring. Mbagħad nippruvaw nifhmu il-waves fl-ilma u mbagħad nippruvaw nifhmu il-waves fis-sound u fl-aħħar nippruvaw nifhmu il-waves fid-dawl. Mela ħankunu nagħmlu daw il-passi minn issa l-qudiem, prattikament minn issa sal-aħħar tas-sena ta' din is-sena. Mela ħanħarsu lejn din it-tip ta' molla tissejjaħ slinky spring u noħolqu waves fiha. Imbagħad se nħarsu lejn l-ilma, hemmhekk forsi nifhmu xi ftit
iktar l-affarijiet għax narawhom bajnejna u noħolqu l-waves fl-ilma. Imbagħad ħanħarsu lejn is-sound għax għedna li sound huwa tip ukoll ta' wave. Imbagħad wara ħanħarsu lejn id-dawl għax dak huwa tip ta' wave ukoll. Ejjew nimmaġinaw li jiena għandi il-molla f'idejja. U din il-molla nixtieq noħloq wave permezz tagħha. Ħantikom ftit ċans f'moħħkom. Li kieku kellek din il-molla quddiem għajnejk, qiegħda quddiemek. Kif toħloq wave? Kif toħloq mewġa? Toħloq forma ta' mewġa. Ħafna drabi x'tagħmel? Kemm tolli din il-spring il-fuq u l-isfel. U tiġi xi ħaġa li għandi fir-ritratt hawnhekk ta' warajja. Inti meta inti din l-spring li tkun miġbuda quddiemek tolli għal fuq u l-isfel se tifforma din il-forma ta' wave. U hawn fejn ġejja kelma teknika. Għax dik il-wave għandha isem. U aħna fil-physics dik it-tip ta' wave insejħula transverse wave. Hawnhekk x'għandi? Għandi dan il-persuna għandu din l-slinky spring u prattikament li qed jagħmel dik ix-xi ħaġa li inti forsi ħsibt. Din il-spring olla l fuq u l-isfel. B'tali mod li joħoloq dan il-moviment fl-spring. Innutaw ftit li definition li semmejna fil-bidu ħanibdew naraw hawnhekk veru li għandi stampa, imma li kieku kellna nimmaġinawha veru se jagħmel dak il-moviment se jimxi fit-tul kollu tal-spring. Mela fil-verità jiena għandi disturbance ċaqliqa that is moving in a medium, l-spring, from one place to the other. Mela hemmhekk awtomatikament inti ħlaqt wave. Mela transverse wave hija meta l-moviment, mela xi jfisser transverse wave? Meta l-moviment biex ħoloq dik il-wave qiegħed il-fuq u l-isfel right angle mad-direzzjoni tiegħu. Forsi qegħdin taraw daqsxejn fuq idejh dan il-bniedem għandu vleġġa tila l fuq u l-isfel. Għaliex? Għaliex hekk naqsam daqsxejn in-naħa l-oħra. Dan il-bniedem qiegħed jolli l fuq u l-isfel idejh biex joħloq dak il-moviment. Imma mhux biss waqt li qed jola l fuq u l-isfel, id-direction qiegħda lil hawn. Ara qiegħda id-direction tiegħu il fuq u l-isfel, il-moviment tiegħu il fuq u l-isfel, id-direction mhix għan-naħa l-oħra, qegħdin 90 degrees. That is called a transverse wave. Min minnkom qed jieħu noti tajjeb li jagħmel dan is-subtitle transverse wave jagħti id-definition it is a wave when the movement is up and down right angle to the direction of the wave. U forsi jagħmel sketch bil-lapes ta' dan id-diagram li għandna hawnhekk. Imma daw it-transverse wave billi tajna isem fejn narawhom. Pereżempju ġieli rajtu dan it-tip ta' eżerċizzju f'gyms li inti jkollok ħabel ikun qed imwaħħal mal-ħajt, ikun ħabel ftit tqil u l-atleta li jagħmel huwa li jibda jċaqlaq dawn il-ħbula biex ikun jista' jagħmel forza u jibni l-muscle tiegħu. Jekk tinnotaw il-moviment jiġbaħ dak ta' transverse wave li kieku huwa il-ħabel quddiem x'nagħmel jien. Nolli u nniżżel il-ħabel u l-wave timxi 90 degrees. That is a transverse wave. Il-moviment hija il fuq u l-isfel, il-wave jisa sejra lil barra minni, sejra l-bot minni. Eżempju ieħor ta' transverse wave huwa meta jkun hemm dik l għal-Mexican wave. Xaġa li ma tantx nistgħu narawha bħalissa l-istadiums kollha magħluqin hux veru. Imma ħafna biex jagħmlu jkollok in-nies iqumu u joqogħdu bil-qiegħda u dak il-moviment isa bħal donnu jkollok mewġa li qed timxi t-tul tal-istadium kollha.
Imma din il-wave li aħna sejjaħnilha transverse wave, fejn narawha iktar? Semmejnija dik ħaġa li narawha fil-baħar. Il-baħar x'jagħmel? Jitla l fuq u l-isfel. Jekk jiena jkolli ballun li qed jiflowtja u tgħaddi mewġa, x'jagħmel il-ballun? Jola l fuq, jinżel l-isfel u jerġa' jiġi f'postu. Bħalma għamel dak ir-raġel l-ewwel. Olla l fuq l-ispring, niżilha l-isfel u l-ispring imxiet. Ed-direzzjoni kienet il-din in-naħa, 90 degrees. Għandna water waves, ħanaqbes tan-nofs. Għandna springs, hawnhekk rajnija. Imma ħaġa interessanti huwa li l-aħħar tip ta' wave li ħanitkellmu fuqha fl-aħħar ta' din is-sena, id-dawl, ukoll jimxi b'dan il-mod. Jiġifieri id-dawl, ir-raġġi tiegħu ma magħmulin minn waves f'din il-forma, f'dan it-tip ta' mewġ. U allura hawnhekk nistgħu naraw anke wkoll xi stampi. Transverse wave hawnhekk huwa fil-każ tal-ilma, dak li qed joħloq ir-ripple, dak li qed joħloq il-mewġ, qed jagħmel moviment il fuq u l-isfel b'tali mod li joħloq dik id-disturbance, dik iċ-ċaqlija. Ħajkollna ċans li 4 tiem oħra anke mela konna lezzjoni marbuta fuq water waves. It-tieni step tagħna. L-ewwel step spring, it-tieni step water, it-tielet step sound, ir-raba' step light. Meta nitkellmu daqsxejn fuq it-tieni step tagħna li huwa fuq l-ilma, se naraw li l-mewġ hekk jinħoloq fil-mewġ tal-baħar. Meta jiena pereżempju qed inċaqlaq bħal mija kitarra, il-moviment fl-string x'jagħmel jibda jsejjer il fuq u l-isfel u dak imbagħad issa naraw ftit. Eżempju ieħor joħloq li tip ta' wave oħra li hija sound wave. Imma jista' jkun forsi kien hemm min ta' iktar ħsieb illi qal jekk għandi l-spring qudiemi, il-wave ma noħloqix billi intella l fuq u l-isfel u daqshekk. X'jiġri jekk jiena l-enerġija li għandi hawn nippruva ngħaddiha il-qudiem u lura, mhux il-fuq u l-isfel, imma l-qudiem u lura. Dik hija tip ta' wave. Iva, li għandna aħna imdorjin ħafna b'dan it-tip ta' mewġ, dan għalina huwa komuni għax naraw ħafna fl-ilma. Imma ma jeżistux biss dawk li jgħidulhom transverse waves, hemm it-tieni tip li ħan nitkellmu fuqhom anke wkoll f'dawk l-steps li semmejna. It-tieni tip ta' wave hija dik ngħidulha longitudinal wave. U naqbel magħkom jekk tgħiduli ma' din m'hemmx forma tal-mewġa li nafu s-soltu. Aħna fil-physics ma nibqgħux biss il-mewġa jsal fuq u l-isfel u daqshekk, minkejja ħan nitkellmu ħafna dwarhom. Imma hawnhekk iva għandna it-tieni tip ta' mewġa, longitudinal wave. Meta issa min qed iċċaqlaq l-spring, mhux iċċaqlaq l-spring il fuq u l-isfel, imma il-qudiem u lura. Ħanaraw ftit żgħira lura issa x'se jiġri. Il-fuq u l-isfel transverse, il-qudiem u lura longitudinal. U kif qedtilkom bħala shape, ma ssirx ma tantx tidher differenti. Imma jekk joqgħod jeżamina ftit jinduna li fl-ispring hemm moviment li huwa differenti. Jinħolqu dawk l-ispazji fejn ir-rings tal-ispring huma ikkompressati ma' xulxin qegħdin viċin wisq ta' xulxin. U mbagħad għandek waqtiet fejn ir-rings tal-ispring qegħdin infetħin minn xulxin. Mela jiena longitudinal wave hija magħmula minn moviment il-qudiem u lura, mela mhux il-fuq u l-isfel tad-direzzjoni tal-wave, dak hija transverse. Imma l-qudiem u lura fid-direzzjoni tal-wave stess. B'tali mod li jiena nibda noħloq dawk li ngħidulhom compressions u rarefactions. Jissu xaġa kompressata, ippakjata u xaġa mfetħa. U hija ħaġa li nara b'għajnejja.
minkejja li forsi ma tantx aħna mdorrijin biha. Din hija tip ta' wave, mela tajb li nħassru ftit misconception minn moħħna. L-wave hija fil-forma ta' il-fuq u l-isfel. Minkejja li ħankunu din nużaw ħafna dan it-tip ta' shape. U forsi tgħid u allura dawn aħna ma nużawhomx. Imma biex qegħdin taraw din il-lezzjoni, tisimgħu anzi din il-lezzjoni, ħatinnotaw li dan huwa tip ta' wave li jintuża ħafna. Jekk pereżempju naraw daqsxejn eżempju fejn jintużaw daw it-tip ta' waves il-qudiem u l-isfel, il-qudiem u lura. Meta jiena għandi sound waves. Bħalissa tista' tara inti stess l-speaker tiegħek qed jimxi l-qudiem u lura. B'daqshekk x'qed jagħmel. L-arja li hemm quddiemek, quddiem bejn l-speaker u inti, bejn il-headphones u udnejk, jew inkella x'qed joħloq is-sound, qed iċċaqlaq il-particles tal-arja li hemm quddiemek, il-qudiem u lura. Mela min jixtieq jieħu nota, jgħid jagħmel subtitle tal-longitudinal wave. Id-definition is this wave is produced when the movement is forwards and backwards to the direction of the wave. Issa fejn jidħol id-diagram huwa iktar diffiċli, kważi wieħed joqgħod jipprova jagħmel loops ta' fejn jagħmel compression, jagħmlhom viċin xulxin jew rarefaction infetħin minn xulxin. U dawk jiddeterminaw waves, dawk il-compressions u dawk il-rarefactions. Eżempji ta' waves, għedna li huma sound waves, kif ukoll hemm dawk li ngħidulhom pressure waves. Jekk tiftakru ftit konna għedna f'simple hydraulic machines meta naffeċ il-likwidu fuq naħa, jisu dak il-likwidu jimmexxi il-pressure minn post tal-ieħor. Fil-verità ma nkunux qegħdin narawha, imma dak il-likwidu qiegħed jgħaddi din l-enerġija minn post tal-ieħor permezz ta' din it-tip ta' wave. Minn daw kollha l-iktar li nistgħu nsegwuha huwa permezz ta' longitudinal wave. Meta inti jkollok speaker qed jimxi quddiem u lura, qiegħed jimbotta u jiġbed il-quddiem u lura l-arja li hemm quddiemek quddiem l-speaker u bekk jinħoloq is-sound. Araw ftit din il-band illi jagħmel din il-biċċa xogħol li juriet daw it-tip ta' waves permezz ta' din it-tip ta' mużika. Waqt li qed tara din it-tip ta' mużika, oqgħod segwi ftit l-apparat differenti kif jiċċaqlaq il-quddiem u lura waqt li huwa qed joħloq is-sound. Allura bekk wasalna ftit għalaqna l-ewwel lezzjoni tagħna. X'għedna s'issa, għedna u tajna daqsxejn id-definition ta' x'inhija wave, hija moviment ġo oġġett ġo medium li bekk dan qed iwassal l-enerġija minn post tal-ieħor. Imbagħad għandna żewġ tipi ta' waves, dawk illhom transverse wave u għedna din kif tinħoloq meta l-moviment qiegħed il-fuq u l-isfel 90 degrees mad-direzzjoni ma' fejn jisejra l-wave u eżempji tagħha rajna pereżempju fl-springs, rajna fl-ilma, għedna li d-dawl jimxu wkoll b'dak il-mod. Imbagħad rajna it-tieni tip ta' wave li ngħidula longitudinal wave. U longitudinal wave għedna li l-moviment mhuwiex il-fuq u l-isfel imma huwa il-qudiem u lura mad-direzzjoni tal-wave, ma' fejn isejra l-wave. U allura qed toħloq dik li ngħidulhom compressions u rarefactions. Compressions u rarefactions. U l-iktar eżempju komuni li rajna, għandna kemm rajni anke fil-video ta' qabel dan, huwa ġo sound waves. Għax qed tikkompressa u tfettaħ is-sound l-arja li għandna quddiem. Jekk alla jrid fil-lezzjoni li jmiss se naqbdu wave waħda. U nagħmlu dak ix-shape. U niddeskrivu partijiet minna, postijiet minna, biex bekk meta 4 tim oħra nkunu qegħdin nidħlu iktar fid-dettall, inkunu nistgħu nifhmu daqsxejn xi jfissru meta nitkellmu
l-oli ta' wave kemm jolja, kalla kemm infetħa. Daw hemm kliem tekniku li ħankunu għadin nitkellmu dwaru id-darba li jmiss. Żewġ affarijiet qabel ma nikkonkludu, l-ewwel nett tajjeb illi fil-link ta' MySpot u anke wkoll ta' dan il-video se nqiegħed fid-description ta' dan il-video u fil-link ta' MySpot, skużawni, se nqiegħed Google Form link. X'ħin tafas fuqha, inti se tidħol ġo Google Form qisu bħal survey, bħal kwestjonarju illi jagħmel revision ta' dak li semmejna hawnhekk. U importanti ħafna li meta wieħed jagħmel submit jinduna bekk li jkun bagħat ir-risposta tiegħu għax din hija xi ħaġa li aħna ħanarawha bħala teachers. Jekk għandek xi mistoqsija li għadek ma fhimx xi ħaġa jew ma fhimx f'dak li għedna, fil-Google Form se jkollok l-aħħar mistoqsija fejn wieħed jista' jikteb il-mistoqsija tiegħu u anke wieħed jista' jqiegħda ġo l-comments ukoll ta' dan il-video stess. It-tieni ħaġa tep irid iżomm responsabilità b'dan il-video kif ukoll tiftakar li dan huwa suġġett li ħankompluh ukoll b'dan il-mod. Jiġifieri sakemm niltaqgħu dakinhar inselli ħafna għalikom u qed tajjeb illi jompli jimxi mal-istruzzjoni dejjem mogħtija min-naħa tad-dipartiment mhux speċjali tas-saħħa u anke wkoll l-iskola x'toffrilek u x'tagħtik. Tajjeb wieħed iżomm il-ħin tiegħu u ma jaħliħx permezz daw il-lezzjonijiet, permezz ta' xi xogħol ieħor jew affarijiet sbieħ li jixtieq li jagħmel. Ibżgħu għal xulxin, ibżgħu lilkom infuskom, ibżgħu għal tkel tad-dar u sellulna ħafna għalihom, aħna hekk għal irid nkomplu dan is-suġġett fil-lezzjoni li jmiss fil-link li se jkollkom fuq MySpot matul din il-ġimgħa. Sadanettan il-ġurnata tajba lilkom ukoll u ħudu ħsieb.